Is-sajf daħal bruħu b'ġismu u ġab miegħu temperaturi li normalment pajjiżna jesperjenza f'Lulju f'Awwissu, wara li diġà kellna rebbija meteoroloġika aktar xotta u sħuna minn norma klimatika. Dan joħroġ minn informazzjoni li tal-Uffiċċju Meteoroloġiku ta' Malta fi-stqarrija mill-ajruport dwar ir-rebbija ta' din is-sena li wara li kienet diġà fetħet b'temp xott għalqet ukoll b'mewġa ta' sħana. Fil-fatt jirriżulta li Marzu kien ħafna aktar xott mill-medja klimatika. April fetaħ b'toma tas-sajf temperatura li laħqet kważi 30 grad Celsius u Mejju ġab miegħu l-ewwel mewġa ta' sħana bejn is-16 u 18 tax-xahar meta temperaturi qabżu 32 grad Celsius. Ħarsa iżjed dettaljata lejn it-temperaturi turi li 3 xhur ta' rebbija kienu kollha iżjed sħan minn norma klimatika. L-istess fejn tidħol ix-xita. Li fal xi ftit xita tal-ħamrija it-3 xhur ta' rebbija kienu sostanzjalment aktar xotti minn norma klimatika, tant li tul dawn it-3 xhur tkejlu aktar minn 40 mm inqas ta' xita minn norma klimatika. Mejju kien l-aktar xahar xott tal-istaġun. Anke jekk Mejju ġab miegħu l-ewwel mewġa ta' sħana għal din is-sena, Mejju tal-2006 għadu jżomm ir-rekord tal-ogħla temperatura għat-timkejla matul dan ix-xahar, meta l-Merkurju tela sa 35 grad Celsius.